Sind al Messir und al Leben und al Espiritu Santo. Grazie a Lil, como si amminalla Messir und al Sidna Gesù Cristo. The Mass is going to be in the multi-language. La Messa va a ser celebrata in Maltese. E io flim ken narfo di itna, bis ni celebrau den misterum addes. Nist arlallang li ista kollos u li l-kom huti, li na dibthafna bil-sieb, bil-klem, bil-emilu, bil-ħallajt, mirijieti, tija tijaj, tija tijaj, blagbar, tija tijaj, għalek nitlop li l-imqazza Marija dejjem verġni, li l-lajdu li l-addesin kolla, u li l-kom huti, biex titolbu għalija l-mulej għalla tana. Iħenna għalina għalla li ista kollox jaffrinna d-nubietna, u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għatino għalla li tista kollox il-għajnuna tat-tal tal-vejnim Azza Marija u ferraħna bil-ħarsien taħħa biex aħna il-fidili tijek neħilsu minn kull deni fuq l-art u naslu fil-ejna ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li juwalla u miegħek jgħix u saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ktieb tal-Kroniki. Għedu l-arka ta' Alla f'nofs it-tinda. F'dak iż-żmien, David laqa lill-poplu ta' Iżrael kollu f'Ġerusalem biex itella l-arka tal-mulej f'posta li kien ħejja għalija. U laqa lill-Ulit Aaron u lill-Leviti. U l-Leviti kienu l-ewwel li ġarrew l-arka ta' Alla bil-lasti fuq spallejhom. Kif kien ordna Mosè skont il-kelma tal-mulej. U David ordna lill-kapijiet tal-Leviti qasmu lil-ħutom il-mużiċisti bl-istrumenti tad-daqq, bl-arpi, ċetri, ċniċer u jollu jsemmaw leħinhom qoli b'sinjal ta' ferħ. U hekk ġebu l-arka ta' Alla u qegħduha f'nofs it-tinda f'nofs it-tinda li kien waqqaf għalija David u offrew sagrifiċċji ta' ħruq u sagrifiċċji ta' slim u dimalla. Meta kien offra sagrifiċċji tal-ħruq, is-sagrifiċċji ta' slim, David bierek il-poplu jisem il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien, mulej int u l-arka tal-qawwa tiegħek. Araw, smajta bl-arka fefrata, sibnija fil-raba ta' ġar, ħan itħlu fl-amara tijaw, nixteħtu u dim il-mirfes ta' riġleħ, fl-imkien, mulej, int u l-arka tal-qawwa tijak. Jilbsu l-ġustizja tal-qassisin tijak, jajtu bil-ferħ il-ħbib tijak, minħabba f'David il-qaddej tijak, twarrab xwiċ il-sultan il-midluk tijak, najdu fl-imkien. Mulej, int u l-arka tal-qawwa tijak. Għax il-mulej għażel il-Sion, u xtaqa tkun id-dar tijaw. Għaw ninsib il-mistriħ tijaj għal-dejjem. Fija rrit noqot għax ħabbejta. Najdu fl-imkien. Mulej, int u l-arka tal-qawwa tijak. Alleluja, alleluja. Alleluja. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Alleluja. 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 Il-mulej magħkom.
Ari, mill-Evangelju skont san Luqa. B'dak iż-żmien waqt li kien qed ikellem lin-nies, kien hemm waħda mara li għollet leħina minn qalb il-folla u qaltlu. Imma ta' sew ngħidlek aktar ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-kelma tal-mulej. Ħuti eżis, nitolbu lill-Alla missierna jagħtina l-kuraġġ li nagħmlu għażla favur Kristu u l-kelma tiegħu. Għallin sara biex juru lil Kristu billi ma jgħixux f'kompromessi ma' kulturi li jmorru kontra l-Vanġelu. Nitolbu. Għal min jigverna biex iħares il-għaqda tal-familja u juża l-mezzi ta' komunikazzjoni biex isaħħaħ l-imħabba fil-familji. Nitolbu. Għal min jinsab fil-dubju dwar il-għażla nisranija tiegħu biex jagħmel għadd ta' fidi fi Kristu li għandu il-klem tal-ħajja. Nitolbu. Għalina biex inneħħu minna tentazzjoni li ngħidu li aħna nsara u mbagħad ma nagħmlux l-għażliet koraġġjużi favur il-fidi tagħna. Nitolbu. Nitolbu għalina nfusna għal bżonnijiet tagħna, għal dawk li rridu nitolbu għalihom u għal dawk li qegħdin jitolbu għalina. Nitolbu għal morda, partikolarment dawk li qegħdin isofru ħafna, għal agonizzanti. Nitolbu għal ħbieb tagħna, niesna li qegħdin id-dar li mhumiex magħna, biex il-mulej jagħtina dak kollu li għandna bżonn għal ġitta ruħna. Nitolbu. Nitolbu għas-saċerdoti kollha, partikolarment dawk li huma barra minn xtutna, għall-missjonarji. Nitolbu għall-vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjuż irġiel u nisa u għal dawk li qegħdin jippreparaw ruħhom għas-saċerdozju. Nitolbu. Nitolbu Alla, inti s-salvazzjoni tagħna li fi Kristu l-kerma terna tijek u ritna l-imħabba tijek għalina. Mexxina bid-dawl tal-Ispirtu tijek biex nilqgħu il-kelma tal-ħajja ta' ibnek u nimxu biss warajk. Bi Kristu sidna. Imbira kien mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajta il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minn isir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbira kien mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajta l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minn isir għalina x-xorb tar-ruħ.
E tal bhuda vem dando sacrifício ti e eu tacom e com o job le lala al messir le lista com queres ser youtuber, mas estás confortável na tua cadeirinha de papo? Il amolei e tal por oferti li ahna al fedili ti e ed in nam lulek fit tifkira tal veinim at samarian biex permet stahom nojbuk una ilo ilainuna tatiba ti e Bi Cristo Sidna. Il mulej makum. Nerfa lub nalfu. Nizuħaj lil mulej alla tanu. Sewa uxira ta sew mulej ta jeputa ġita salvazzjoni tana li dejjem nistqarru kemmin tal-ħaġeb fil-ħajja tal-qaddi sintijek. Imma liżjet il-lum fit-tifkira tal-vejnim qazza Marija aħna nfaħru l-kobor fit-tieba tijek. Bl-istess sinnu tarat il-ħajli għamlit lekom mibnek. Għax tassew, huwejjex kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq għal-ħnina tijek blatarf, meta ħaris lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tijek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem qudiemek iqimu l-kobor tijek flimkien ma' tagħhom. Il-qani talbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennu lek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, isna witu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Inbirek minn ġej fl-isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dall-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħaj il-ħobs. Ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġa ratt il-ħaj, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet, għamlu dam tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewtijek mulej xantu bil-fer, nistennew ksama tiġi bil-gloria. Għalek aħna unamlu dan, tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni, u rroddulek ħajr, għax oġbuk til-għana għan u dimek biex naqduk, u miċċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna fġisem wieħed. Lilla li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha
Weta Flim Habba Flim Kimmal Papa Francisco, Malis of Tan Antonio, O Malis Fiit Ministri Kolla Tiek. Ftakaru Kolf Hutna Liradu Bittamatal Aumin, Ftakar Filmeitin Kolla, Dachalomu Dimek Vidalta Septiek. Henna lina l-kolli tolbu, kati lina u kolli l-wirt tal-ħajja ta' deji, flimkien mal-Verġi Mazza u Malla Marija, mal-Apostli bl-Addisin kolla, li jiexu fil-ħbiberija tijek sam il-bidu ta' din jamel li maħħu, faħrugin sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu u fi Kristu, jena tal-ila kalla misir li tista kollox, flimkien mal-Spiritu Santu, Col Gehu Gloria al Dejem ta Dejem. Amen. Eja fl imkien nitolbu dik it-talba li Ġesu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritin kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna nubietna, palma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iddaħli snam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna, tant mixtieqa biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom mislim, natikom mislem tiegħi. La tħarix lejn nubietna, l-daħarix lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija slim u laqda li jinti trid fija, jint li teħx wis-saltan għal-dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulejt kun dejjem ma'kom. Natu l-paċi li xulxin. Haruf talla idna bitta dinja henna lina haruf talla idna idna bitta din henna lina haruf talla idna idna bitta dinja fatima li Gesù Cristo binalla o bi hizma ta Spiritu Santo ta hayat din gitin gudan adati o kan ismi ti kullu ma hada zaman dai fi dil mandament ti ko tabina atni farad minnak Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Hen jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek l-dgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu ħarsuni bil-ħajja ta' dejjem amen.
Mela, kif talbet il-Madonna, ħanamlu l-konsagrazzjoni tagħna lill-Madonna. Sibu l-karti. O Maria Vergini, mill-aktar qawwija, u omm il-ħnina, reġina tas-sema u kien tal-midinbin. Aħna nikkonsagraw lilna nfusna lil-qalb immakulata tiegħek. Aħna nikkonsagraw lilna nfusna u ħajjitna kollha lilek. Kull ma għandna, kull ma nħobbu, kull ma aħna. Lilek natu ġisimna, qalbna, ruħna. Lilek natu id-djar tagħna, il-familja tagħna u pajjiżna. Nixtiequ li kull ma hemm ġo fina u madwarna ikun tiegħek biex ikollna sem mill-ġid tal-barka tiegħek ta' omm. U sabiex dan l-att ta' konsagrazzjoni ikun verament dejjimi u jħalli l-frott mixtieq, inġeddu l-lum friġlejk il-wediet tal-Mamudija u tal-ewwel tqarbina tagħna. Inweduk li bil-kuraġġ nipprofessaw dejjem il-veritajiet tal-fidi tagħna qaddisa u li ngħixu kif jixraq bħala kattolċi li jissottomettu ruhom għad-digriti kollha tal-Papa u tal-isfijiet faqda miegħu. Inweduk li nobdu il-kmandamenti tal-Alla u tal-Knisja tiegħu. Mod speċjali li nqazzu jum il-mulej. Inweduk li nozzu mill-aħjar li nistgħu bħala parti importanti minn ħajjitna il-prattika mimlija faraġġ tar-reliġjon nisranija, speċjalment it-qarbin imqaddes. Fl-aħħar nett inweduk o omm glorjuża tal-Alla, o omm mimlija mħabba lejn il-bnedmin, li niddedikaw lilna nfusna, qalbna kollha għat tixrid lejn il-qalb immakulata tiegħek. U sabiex inqarbu s-sija tas-saltna tal-qalb imqazza tal-ibn adorabbli tiegħek permezz tas-saltna tal-qalb immakulata tiegħek. O Reġina, fil-qlub tagħna u fil-qlub ta' kulħadd, f'pajjiżna u fid-dinja kollha, kif fis-sema hekk ukoll fl-art. Amen. Talba li l-Anġlu talab li tingħat mit-tfal ta' Fatima. Alla tiegħi jiena nemmen nadura nittama u inħobb lilek. Nitolbok maħfra għal dawk li ma jemnux, ma jadurawx, ma jitħammawx u ma jħobbux lilek. Santissima Trinità, Missier, Iben u Spiritu Santu, jiena nadurak profondament u nofrilek il-wisq prezzjuż ġisem, dem, ruħ u divinità ta' Sidna Ġesu Kristu, preżenti fit-tabernakli kollha tad-dinja bit-tpattija għaż-żeb lieħ, sagrileġġi u bruda li bihom hu stess huwa offis. Wal-mertibla tarf tal-qalb Santissima tiegħu u għall-interċessjoni tal-qalb lateba ta' Marija nitolbuk għall-konverzjoni tal-imsejkna mid-dinbin. Nitolbu. Arbinna mulej bis-sagrament ta' salvazzjoni fiċċo kontana nitolbuk biex aħna li niċċelebraw it-tifkira tal-vejni mqazza Marija u Malla ikun jistħoq illa għal dejjem il-frott tal-fidwa li tajtna. Bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kum. Iberikom Malla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu.
San Michele Arcangelo, itħola għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen wit-nassis tad-demonju. Iraznu għalla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fosti tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerraw fid-dinja għad tal-fien tal-erwieħ hekk ikun. Slim għalik o San Michele, slim għalik o Prinċep qawwi, nafdaw aħna fik u l-saċerdoti tagħna. Madonna ta' Fatima, itlopha għalina. Marru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Lontana Maria.